Il-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali qiegħda tistħarreġ il-każ fejn tarbija ta' 3 xhur spiċċat Mater Dei wara li allegatament kienet issossata minn missiera. Brabta ma' dan il-każ, missier tressaq il-qorti ta' Għawdex nhar il-ġimgħa. Kienet il-pulizija li rreferiet il-każ lill-Fondazzjoni u dan wara li t-tifla tieħdet l-isptar minħabba li kienet qiegħda ssofri minn emoraġija interna u tbenġil. Għalkemm il-Fondazzjoni ma tidħolx fil-proċess ġudizzjarju, għandha lan li tissalvagwardja l-interess tat-tarbija. Iċ-ċerman tal-Fondazzjoni, Alfred Grixti, fisser kif bħalissa l-esperti jkunu qegħdin iħejju rapport. Skont l-eżitu ta' dak l-assessment li jkun wieħed professjonali, u mbagħad jittieħdu deċiżjonijiet oħra li anke tfisser li il-Ministru jrid jingħata parir jekk joħroġ care order fuq it-tarbija jew le. Fil-qorti l-missier wieġeb mhux ħati għall-akkużi. L-avukat difensur talab biex l-imputat jingħata l-ħelsien mill-arrest kif sostna li din hija kwistjoni tal-familja. Żied li l-akkużat għandu kondotta nadifa. L-akkużat ingħata l-ħelsien proviżorju fuq depożitu ta' 1,000 euro u garanzija personali ta' 5,000 euro. Il-qorti ordnatlu biex ma jirsaqx lejn bintu u biex jgħix fid-dar tal-ġenituri tiegħu.